Dan il-gvern se jkompli b'ħidmietu biex pajjiżna ikun immodernizzat li jkun tajjeb għallum u lest tal-għada. Dan il-messaġġ tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Joseph Muscat f'attività politika f'San Pawl il-Baħar. Il-proċess illi bdejna fih mill-2013 għallum huwa l-immodernizzar ta' dan il-pajjiż. Illi dan il-pajjiż noħorġuh mir-raqda li kien raqat fija f'diversi setturi u nġibuh mhux biss tajjeb għall-preżent iżda lest għall-futur. Dik hija l-essenza ta' dak kollu li qegħdin nagħmlu f'kull qasam. Il-Prim Ministru spjega kif Gvern Laburista diġà wettaq u se jkompli wettaq bidliet biex isaħħaħ is-saltna ta' dritt u l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, fosthom bit-tneħħija tal-preskrizzjoni għal politiċi u liġi tal-finanzjament tal-partiti. Innota kritika lokali u internazzjonali u kif pajjiżna qed jitqabbel ma' pajjiżi li l-gvernijiet tagħhom daħlu liġijiet li ġibdu l-attenzjoni f'sens negattiv. Dan b'differenza għalli qed jiġri fil-konfront ta' pajjiżna. Il-kritika qed issir fuq liġijiet li ilhom hawnhekk u li uħud minnhom iddaħħlu mill-gvern ta' qabel saħansitra. U allura dik hija l-ewwel differenza fundamentali. Dan il-gvern mhux qed jiġi kritikat fuq li jagħmel, dan il-gvern qed jiġi kritikat fuq li wiret immaġinaw x'differenza kbira hi. Spjega kif il-gvern jilqa' kritika għal bidla għall-aħjar għal pajjiżna u għaldaqstant stieden lill-Kummissjoni Venezja biex tagħti il-parir tagħha bħala entità indipendenti. Din l-oppożizzjoni tkazat bil-gvern li mar għal parir quddiem il-Kummissjoni ta' Venezja qalu umiljajtuna illi ħadd morru tieħdu parir mill-barranin. Mela sewwa, meta ħadd ieħor imur jipprova jirrapporta l-pajjiż dak xogħolhom, meta il-gvern jipprova jieħu parir serju jiġi kritikat. Il-Prim Ministru tenna l-appoġġ inkundizzjonat tiegħu għall-istituzzjonijiet ta' pajjiżna li minkejja l-kritika ħafna drabi inġusta jaħdmu u jiksbu riżultati wieħed wara l-ieħor. Iż-żmien jagħtina parir u żmien ħajtina parir bejn min iparla ħafna u tinduna kemm jivvinta minn żniedu u min jaħdem ħafna u jġib ir-riżultati. Dr. Muscat qal li kull min jaspira li jmexxi l-pajjiż irid jiddefendi l-istituzzjonijiet f'pajjiżna u lilin minnu. Punt li esponenti tal-Partit Nazzjonalista ma jifmuħx. L-ar ħaġa hija li minn għalihom qed jattakkaw lil Joseph Muscat għall-argument ma meta fil-verità bħal dak li jobżoq flajru mument ieħor ħajjiġi f'wiċċu. U l-ħmerija mhux għax jiġi f'wiċċhom biss, ħmerija jiġi f'wiċċ il-pajjiż kollu. Għaldaqstant ftenna rrieda li jaħdem id fit mal-kap tal-Oppożizzjoni għal ġid ta' pajjiżna. Dwar il-proġett tar-robotika fit-tqassim tal-pilloli, il-Prim Ministru qal li se jiġu eliminati l-iżbalji u spjega li dan hu biss il-bidu. Ara kemm ħansalvaw aktar ħajjiet, ara kemm ħanipprevjenu aktar imwiet, ara kemm ħankunu qegħdin intejbu il-livell tal-ħajja tan-nies. Ħares ukoll lejn bidla oħra f'Għawdex fejn se jsir proġett ta' reverse osmosis biex l-ilma ikun prodott f'Għawdex stess f'binja eżistenti u ta' valur arkitettoniku li se tiġi rrestawrata. Innota kif dawn huma biss ftit punti fejn l-istituzzjonijiet u l-infrastruttura qed jiġu modernizzati. Għax it-tajjeb tal-ekonomija Maltija ħajkompli jittjieb, it-tajjeb tal-infrastruttura tagħna ħajkompli jittjieb, it-tajjeb tal-istituzzjonijiet tagħna ħajkompli jittjieb, it-tajjeb tal-kwalità tal-għajxin tal-familji tagħna ħajkompli jittjieb biex kulħadd jgħix is-suċċess. Nirringrazzjakom.